tal-piroteknika kienet Il-Gvern se jinvesti madwar 170,000 euro biex jgħin il-Kmamar Tan-Nar madwar il-Gżejjer Maltin. Il-Ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti, Albert Marshall, spjega kif kull kamra tan-nar tista' tibbenefika minn 5,000 euro mill-iskema għal diversi proġetti marbuta mal-piroteknika fosthom fl-għodda għall-manifattura tan-nar, tal-in u apparat tas-sigurtà fil-kmamar tan-nar. Il-kuntest ta' din l-iskema huwa kuntest importanti li l-Kunsill Malti għall-Arti flimkien mal-Ministeru jqisu l-logħob tan-nar, il-piroteknika bħala parti essenzjali mill-kultura popolari. U allura huwa importanti għall-Kunsill u għall-Gvern li jinvesti wkoll f'dal-qasam ta' kultura popolari. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li l-Gvern se jinvesti f'dan is-settur biex jissalvagwardja l-kultura u l-ħaddiema, sostna kif b'kuntrast ta' tradizzjonijiet oħra il-logħob tan-nar kompla jikber u jissaħħaħ matul iż-żmien u dan l-investiment se jassigura li dan ikompli jsir. Dak li huwa Malti irridu nippreservawh akkosta kollox. U allura dawn l-aħħar snin bdejna nikkreaw fond wara ieħor immirati biex ngħinu lil dan is-settur. Il-piroteknika hija parti integrali tas-settur tradizzjonali Malti. Settur li dejjem qed jikber u allura aħna ddeċidejna li nipperpetwaw fond bil-għan li ngħinu lill-piroteknika mod dirett.